Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 14, versi minn 25 sa 33. F'dak iż-żmien, kotra kbira ta' nies kienet miexja ma' Ġesu u dar lejhom u qalilhom: min jiġi għandi ma jistax ikun dixxiplu tiegħi jekk ma jobodx lil missieru u l-ommu u lil martu u lil uliedu, il-ħutu subien u bniet u saħansitra lilu nnifsu. Min ma jerfax salibu u jimxi warajja ma jistax ikun dixxiplu tiegħi. Għax minn minnkom ikun irid jibni torri u ma joqgħodx bil-qiegħda biex l-ewwel nett iqis in-nefqa, ħalli jara għandux bissejjed biex iwassal sal-aħħar. Għax jekk jiġrilu li qiegħed is-sisien biex imbagħad ma jkunx jista' jtemm il-bini, kull min jarah jibda jwaqqa' għaċ-ċajt u jgħid: dan il-bniedem beda jibni u ma kellux il-ħila jkompli sal-aħħar. Jew liema sultan li jkun sejjer jagħmel gwerra kontra sultan ieħor ma joqgħodx l-ewwel bil-qiegħda biex jara jekk jistax b'10,000 raġel iħabbata ma' min ġej għalih b'20,000 ruħ. Għax inkella meta l-ieħor ikun għadu l-bot, ikollu jibatlu ambaxxata biex jitolbu il-ftehim għall-paċi. Hekk ukoll ħadd ma jista' jkun dixxiplu tiegħi jekk ma jitlaqx ġidu kollu. Il-kelma tal-Mulej, tifħir lilek Kristu. Imkien ma naraw l-onestà ta' Ġesu tispikka aktar milli f'dan il-Vanġelu tal-lum. Ġesu jgħid lid-dixxipli tiegħu eżatt dak li għandhom jistennew jekk huma jaċċettaw is-sejħa li jkunu messaġġiera tal-aħbar it-tajba tiegħu. Ma' Ġesu m'hemmx triq tan-nofs, jew inti miegħu jew kontrih. Dan jinvolvi impenn totali u assolut min-naħa ta' dak li jkun, la darba id-deċiżjoni li s-servih tkun ittieħdet. Ġesu jsir u għandu jibqa' dejjem l-ogħla prijorità fil-ħajja tad-dixxiplu. Meta wieħed jissottometti ruħu għar-rieda mqazza ta' Alla, huwa proprju meta jitlaq dawk il-persuni u l-affarijiet li għalih jidhru prezzjużi li mbagħad jiksibhom lura b'mod isbaħ anki għal mid-darba aktar. Huwa tassew Ġesu li għandu l-post ewlieni f'qalbek u f'ħajtek? Għażiż Ġesu, urini li mhux dak li nitxaħħat minnu li jimporta, daqskemm dak li ser nirċievi lura, u dini il-weda tiegħek tal-ħajja ta' dejjem. Amen.